Vella, presidenza ta' sfumaturi li ftit qatt setgħu jimmaġinaw li se jkollha kienet presidenza li elevat il-kariga, presidenza aktar preżenti fil-limiti kostituzzjonali tagħha f'materji politiċi, presidenza li kienet man-nies fi triq meta l-mument kien jirrikjedi u li s-sakret ġewwa maqtuha mill-poplu meta l-mument hekk kien jitlob. L-akbar sfida tal-President Vella la kienet kontroversja u lanqas politika imma l-fatt li bħal kumplament tal-Maltin u l-Awċin George Vella u martu kellhom jinqaflu ġewwa mingħajr kuntatti, djarju prattikament żvujtat minn appuntamenti ta' kuntatt man-nies. Għadda ftit żmien imma ħafna donnom diġà nsew l-effetti straordinarji tal-pandemija li konna qed ngħixu, it-terrur mill-kuntatt uman, il-biża', il-presidenza għexet dawn il-mumenti magħna mhux biss fil-kariga imma wkoll bħala bnedmin u bħala familja. Il-President Vella iżda kellu għadmi tiebsa fl-2019 il-klima politika fil-pajjiż raset sew u l-biża' qalu stess pubblikament kienet li s-sitwazzjoni bil-protesti u l-kontroprotesti teskala f'reazzjoni violenti. Huwa esperjenza r-riżenja tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat 2.5 wara l-mandat li jingħata żvilupp politiku li ftit setgħu jimmaġinaw li se jseħħ. Fuq Radio Malta s-sibt li għadda, il-President Vella qal li saħansitra kien hemm inħeġġu biex ineħħi lill-Prim Ministru u appelli li huwa irreżista. Sfida oħra l-Vella ippreżentat ruħha meta n-numru ta' deputati tal-oppożizzjoni ġabru firem u ddikjaraw l-eks kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija m'għandux l-appoġġ tal-maġġoranza tal-grupp parlamentari u allura kellu jażel kap tal-oppożizzjoni ġdid. Wara diversi ġimgħat il-President Vella iddikjara li huwa l-partit u mhux hu li jridu jiddeċiedu l-futur ta' mexxej politiku kif fil-fatt ġara. Ma kinux deċiżjonijiet faċli, fil-fatt kienu deċiżjonijiet li ftit presidenzi kellhom u li l-ebda presidenza ma kellha f'suċċessjoni daqstant frekwenti. Il-President Vella taqbel jew le żamma l-prinċipji tiegħu dwar leġiżlazzjonijiet li magħhom ma qabilx u kien strumentali biex dawn inbidlu. Kien hemm min qabel u min le, min faħru u min maqdru, imma fl-aħħar mill-aħħar kien lejali lejn dak li jemmenu. Min raħ bħala aġent tal-bidla, min raħ bħala aġent ta' stabilità u min raħ bħala aġent tal-status quo. Il-Presidenza organizzatu laqqet f'pajjiżna il-laqgħa tal-Arajolos li ġabet flimkien numru ta' kapijiet ta' pajjiżi Ewropej. L-akbar suċċessu kisba tiegħu fissira hu stess ftit tal-jiem biss. Tifel tal-ħaddiem, tabib tar-raħal, bidur sfond umli li tela tarġa fil-professjoni u fil-politika sakemm kien appuntat fl-ogħla kariga kostituzzjonali tar-Repubblika, storja ħajja ta' kemm l-ostakli u l-preġudizzji soċjali ma jistgħu qatt jelbu ir-rieda u d-determinazzjoni ta' min irid iservi lill-poplu.